Itta il tal-ġranet ilu ġiet imnedija l-istrateġija għasnin il-ġejjin ta' l-Unjoni Ewropea, strateġija draft il-li saret ovvjament pero fi sfond partikolari. Tispiegħana forsi ftit x'inhu dan l-isfond illi fuq ġiet imnedija din l-istrateġija. Din is strategija bbasata fuq erba prioritajiet. L-ewwel waħda hija probabbilment l-iktar fundamentali, il-protezzjoni taċ-ċittadin u il ħarsin tal-libertajiet u tad-drittijiet tiegħu. Din il prioritat tinkludi fija dak kollu li jista' b'xi mod jimminaċċa l ezerċitazzjoni tad-drittijiet taċ-ċittadini. It-tieni priorità hija bażi ekonomika soda wara l-esperienza tal-krizi li ħarġet minna l-Unjoni Ewropea fil-mandat tal komissjoni attwali, għanna bżon li nkomplu nibnu biex l-ekonomija Ewropea tkompli t-saxħa bazi ta' munita unika iktar soda u iktar rikonoxxuta fuq livell internazjonali. it telet priorità hija probabbilment dik li għed tkun u kol ta' concern fost ċittadini Ewropej il-tassir tal-klima u il-fat li għettinħoluq for safety ftit jowis inġustizja soċjali. Il-raba priorita ija il-promozzjoni tal-valuri Ewropej fuq il-xena internazjonali. E L-Unjoni Ewropeja ija konċja somm il-fat li ma tistax tħares bis lejn la farijiet interni imma jekk għandat tkun entita ta' livell internazjonali trit ovjament u relevanti fuq livell internazjonali trit ovjament ikolla relazzjonijiet tajbin ħafna ma sħab taħħa fil-pijata tad dinja ċinu ma l-fazijiet il-imis f'dan il-proċess? Il-proċess li jmiss huwa wieħed istituzzjonali li għadna għaddejjin bih. Irridu jimtluw il- pozizjonijiet principali fl-istituzzjonijiet Ewropej, għandek il-President tal-Kummissjoni Ewropea, il-President tal-Kunsill, il-President tal-Parlament, il rappreżentantoli tal-Unjoni Ewropea u President tal-Bank Ċentrali, u li dawn il-pozizjonijiet jiġu mimlijin un um bazz jibda xogħol biex tiġi nominata l-Kummissjoni ġdida. tal pajjiżi Uh, membri jinnominaw il-kummissjon, il-kummissarji tagħhom isiru l-hearings fil-Parlament Ewropew. Nittamaw illi il kummissjoni il ġdida tkun tista' posta postaw tibda ħidma taħħam l 1 ta' Novembru ta' din sena